Fil-jum li sar magħruf li xtara għal-inqas minn 2000 euro karozza li kien juża bħala Ministru li l-eks Ministru Tonio Fenech stennejnieh ħireġ mill-Parlament. Fuq l-smartphone der jaqra l-istess aħbar u staqsejnieh mistoqsija ovvja. Onorevoli Fenech, u aċċettabbli li tixtri il-karozza li kienet tiegħek tal-Ministeru qabel? Żgur, dik hija l-proċedura tal-Gvern. Il-Honda CR-V inxtrat mill-Ministeru tal-Finanzi fl-2004 u dan biex Tonio Fenech juża bħala it-tieni karozza tiegħu. Biex imbagħad jumejn qabel l-elezzjoni ġenerali li għaddiet, il-vettura inxtrat minn Tonio Fenech għas-somma ta' 1908 euro. Dan minkejja li oriġinarjament il-karozza nxtrat madwar 25,000 euro u sal-lum għadha ġġib valur fis-suq ferm iktar mill-2000 euro li ħallas Fenech. Kuxjenza. Xtrajta oriġinarjament nxtrat mill-Ministeru, mill-Gvern. 25,000 euro. U inti xtrajta 3 jiem qabel l-elezzjoni inqas minn 2000 euro. Kont se nispiċċa minn Ministru. Tajjeb, u allura dak huwa l-mument fejn inti taħdem dim xi aċċettabbli ma li tixri dik is-somma miżera. Mhix somma miżera. Tonio Fenech iddefenda l-prezz għal iktar minn darba. Il-fatt jiġifieri tixtrija inqas minn 2000 euro meta oriġinarjament dik karozza kienet 25,000. Deċidejt. Ma skużi ta' 9 snin qabel, inti il-valur jibqa' l-istess. Fuq kollox l-eks Ministru sostna li l-aġir tiegħu kien wieħed integru. Aċċettabbli għalik jiġifieri. Mhux aċċettabbli, kont integru ħafna f'dak li għamilt. Dwar dan il-każ tlabna wkoll l-ewwel reazzjoni tal-kap tal-Oppożizzjoni. Wara li prova jaħrab il-mistoqsija, Busuttil irreaġixxa b'ton arroganti. U aċċettabbli li jixtrija inqas minn 2000 euro meta propjament xraħħa 25,000? Daħħax in-nisbi. Ma twieġeb xejn?